Il-kampanja għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kompliet tieħu xejriet Mhux Tas-Soltu. F'mument fejn jaqta xejn il-ġlied bejn fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista, il-kandidati għat-tmexxija qed jippruvaw juru li se jkunu huma li jġibu l-għaqda għalkemm in-nies tagħhom jinsabu fuq quddiem nett jisparaw fuq xulxin. Ftit sigħat wara li Herman Schiavone appoġġja lil Lejdrin Delija fil-każin Nazzjonalista fiż-Żurrieq, Delija qal li ma jridx iktar minn dawk magħrufa bħala endorsements pubbliċi. Id-deputat Schiavone li tela għall-ewwel darba fil-Parlament għamel appell imqanqal u Delija ċabċablu u xerred kliemu fuq Facebook. Iżda wara li l-ħadd filgħodu l-kulħadd żvelat iktar intriċċi u l-għada li Mario Gallia qal li Simon Busuttil għandu jċedi s-siġġu parlamentari, Delija qal li issa se jitlob lid-deputati li kienu qed iħejju biex jappoġġjawh fil-pubbliku biex dan ma jagħmluhx. Imkejjen qrib il-grupp parlamentari Nazzjonalista qalu li din hi mossa ta' xi ħadd li jaf li m'hemmx wisq iktar persuni fost il-grupp parlamentari li lesti jappoġġjawh fil-miftuħ. U milment nitlob lid-deputati parlamentari kollha li kienu qed iħejju biex jappoġġjawni fil-pubbliku kif miftiem mat-tim tal-kampanja tiegħi biex jibqgħu lura u minflok ituni l-appoġġ tagħhom fis-silenzju sabiex l-ebda azzjoni jew diskors ma tintuża mill-avversarji tagħna, qal Delija. Said min-naħa l-oħra kellu kliem qiebes fuq Facebook u qal li qed jifret il-Partit min jgħid li jrid jiknes il-Partit Nazzjonalista. Diskorsi bħal dawn iservu biss biex jaqsmu l-Partit. Kiteb Said li tenna li l-esperjenza fil-politika għalmitu li fil-kalma, mingħajr ajjat u emozzjoni żejda, il-bidliet meħtieġa jsiru tajjeb. Dan fl-istess ħin li qal li jrid lil Simon Busuttil jibqa' fil-Parlament. L-imkejjen tagħna fil-Partit Nazzjonalista spjegaw li l-kummenti fuq il-medja soċjali u fil-Facebook Live fil-każini huma biss toma żgħira ta' dak li għaddej wara l-bibien magħluqa fejn il-kandidati u n-nies li appoġġjawhom qegħdin jitqatlu.